Il-bejħ f'Jannar jinsab ferm aħjar minn dak mistenni. Sostnit dan il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji Abigail Mamo. Il-GRTU sostnit li ħafna negozji Maltin għażlu li jibdew bis-sejls ta' Jannar mis-26 ta' Diċembru. Sejls li eventwalment jidher li qed iħallu impatt pożittiv fil-bejħ minn negozji. Milli rajna din is-sena jidher li dawk li jagħmlu sejl sejrin tajjeb u anke din jirkupraw fuq xi losses li kellhom iktar tard is-sena li għaddiet. Hija spjegat ukoll kif mal-miliet u l-ewwel tas-sena il-bejħ qabad ir-ritmu. Iktar viċin il-miliet u New Year il-business beda diġà jippikja x'ovvjament kulħadd imbagħad ċertu xi jrid isir xorta. Imma il-businesses iħossuhom aħjar bħalissa. ċertu nkwiet li kellhom fuq moħħhom li n-negozju ħajibqa' sejjer ħażin telqilhom bħalissa għaliex f'January beda sejjer pjuttost tajjeb. Intant Mamo spjegat ukoll kif il-GRTU għamlet studju dwar il-bejħ matul is-sena l-oħra li mistenni joħroġ il-ġimgħa d-dieħla. Dan is-servej ħajoħroġ il-ġimgħa d-dieħla u ħankunu għaddin f'pożizzjoni li nistgħu ngħidu aktar biċċar anke bi-statistika ta' x'aħna din nistennew ġara is-sena l-oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.